Fit-tmiem it-tielet ġimgħa tal-kampanja elettorali, aktar persuni komplew ifaħru il-proposti konkreti li għandu l-Partit Nazzjonalista fil-viżjoni tiegħu għal Malta. Dan ħareġ biċ-ċar f'kummenti li tawna diversi persuni, b'mod partikolari numru ta' żgħażagħ li faħru l-proposti li għandu Bernard Grech għaż-żieda fl-istipendji u l-għajnuna lil first time buyers. Dawk li jitkellmu magħna kellhom kliem pożittiv ukoll għall-impenn ta' Bernard Grech favur il-kultura u tradizzjonijiet ta' pajjiżna, kif ukoll l-ammont kbir ta' proposti li l-Partit Nazzjonalista għandu għal Għawdex. Nemka ġdid u l-isptar ġdid f'Għawdex u anke ovvjament l-oħrajn li għandhom ċaqsmu Għawdex. Efem, jiena involut ħafna fil-festi Maltin, l-iktar li għoġbitni li għedna li ħajkonna l-festi l-ura. 40 miljun euro biex jgħinu l-fondi imħabba l-oli tal-ħajja. Laqtitni ħafna fiż-żieda tal-istipendju u tal-first time buyers. Iż-żieda fl-istipendju. Qed jintlaqgħu tajjeb ħafna wkoll id-diskorsi tal-kap tal-Partit Nazzjonalista u l-kampanja pożittiva li qed imexxi Bernard Grech. Verf jitkellem ħafna. Tajjeb ħafna u jiġbed in-nies lejh iktar. Huwa leader li ħaqqu għandna nuru l-fiduċja fih. Il-Masrelli li jmiss, organizzat mill-Partit Nazzjonalista, se jsir il-ħadd 20 ta' Marzu f'Taslima.